F'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Eżis tiegħi, inġbarna biex nroddu ħajli l-Alla u fl-istess ħin inġeddu it-talba tagħna lilu f'dan il-jum għażejs għalina bħala għawdex. Grazzi, Eċċellenza, illi qed tonorana bil-preżenza tiegħek, Ministru, lilkom Sintkej, poplu Għawġej. Ninaqdu flimkien kif nwaddmir tagħna ħalli l-Ispirtu tal-Alla jgħinna biex nikkonservaw it-tajjeb u fl-istess ħin inħarsu u nagħtu viżjoni din il-gżira għal-futur. Narfu n-naqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob li mqazza Marija Dejjem Verġini, l-Anġelu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art lill-bnedmejn ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ. Roddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Muli Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Muli ben waħdini Ġesu Kristu. Muli Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Sant fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. Ser nofru da s-sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'suffraġġju ta' ħutna illi fis-snin li għaddew taw semum, taw l-enerġija tagħhom, l-imħabba tagħhom brisq din il-gżira. U Alla, inti wassaltna biex narfuk permezz tal-apostli qaddisa tiegħek. Għamil li għat-talb ta' San Xmon u San Ġuda
Il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi joktru lat ta' dawk li jemmnu fejk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, m'għandkomx aktar barranin u għorba, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu Ġesu huwa l-ġebla tax-xewka. Fih il-binu kollu marbut sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, mal-art kollha jasal leħinhom, mal-art kollha jasal leħinhom. Is-smawiet ixandru l-glorja ta' Alla, emil ideħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif flimkien, kollha jasal leħinhom. M'hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom flimkien, kollha jasal leħinhom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn il-għoljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru u Ħoħindrij, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġagbu ta' Alfew, Xmun imlaqqam mill-imħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad it-tradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm, mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u ifejjaqhom mill-mard tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti ħżina kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd.
il-kelma tal-mulej. Tifħili lek, Kristu. Ek meta riflettejt fuq il-Vanġelu li għadna kif smajna fl-imkien, din f'moħħi li meta Kristu għażel lil dawn it-12 l-apostli, kien qiegħed iwaqqaf il-komunità. Mhux biss. Imma lil dawn it-12 kienet jabbihom ukoll b'responsabbiltà biex huma iwaqfu komunitajiet oħra u jkunu dawk li jiggwidaw lil komunitajiet. Hemm xebħ ma dak li għamel Kristu u ma din il-ġimgħa tagħna ta' dolodu. Aħna qegħdin nirrappreżentaw komunità u l-preżenza tagħkom intom dawk li jien nemmen illi għal l-imbierek tagħkom karizma, tagħkom vokazzjoni u din is-sena qed nipproponi biex nirriflettu iktar fuq il-vokazzjonijiet. Ħalli nigwidaw il-komunitajiet tagħna. Ġesu lil dawn it-tnax għallhom ħafna affarijiet. Imma jien ftakart f'dak il-passaġġ meta qal min irid jiġi warajja u jaqbad il-moħħriet f'idejh ma jistax joqgħod iħares lura. Imma jrid iħares il-qudiem. Kristu tawhom ċertu elementi li jiffurmaw l-identità tal-komunità nisranija. Imma fżawhom biex ma jqogħdux iħarsu lura. Għafżawhom biex orrajt l-għeruq jibqgħu l-għeruq imma irridu nħarsu il-qudiem. U dan il-ħsieb li xtaqt naqsam magħkom f'dan il-jum iddedikat lil dan ir-reġjun ta' Għawdex. Ħafna drabi aħna ittentati li nkunu nostalġiġi, in-nostalġija. U dan jidher mhux biss fil-ħajja ċivili, imma anke fil-ħajja ekklesjali, anke fil-ħajja tal-Knisja. Qisu aħna nħarsu lura. U rridu qisu naħlu ħafna mill-enerġiji tagħna biex inqajmu il-passat. Il-passat għadda u mar. Ftakart f'sentenza li kien qal politiku Taljan Gramsci. Kien qal il-qadejn qiegħed imut, imma kemm hu diffiċli li mweldew il-ġdejd. U naħseb illi fija xi wieħed jirrifletti, il-qadejn qiegħed imut. Għal xejn noqogħdu naraw kif nirrixxuxxitawh. Ħela ta' żmien u ta' enerġija u disservice lill-komunitajiet tagħna. Il-ġdejt irid jitwieled. U jitwieled bl-impenn ta' kull wieħed u waħda minna, anke jekk jiswilna sagrifiċċju. U allura iktar milli nkunu nostalġiċi, jien naħseb illi rridu nfittxu naraw x'inhi l-identità. Fil-kamp ekklesjastiku l-identità tagħna bħala komunità nisranija, ma fil-kamp ċivili x'inhi l-identità anke ta' dan ir-reġjun. U jekk tippermettuli jiena nsemmi
tliet elementi illi nħoss li jiffurmaw parti mill-identità tagħna. L-ewwel nett il-familja. Il-familja hija ċellula importanti ħafna f'dan il-ġisem, anke għal għawdex tagħna. U allura naħseb illi aħna fid-dmejr illi ikollna konsern biex il-familja tibqa' familja. Għax tiġi nieqsa din ir-realtà ħansofru l-koll. Jien jiddispeċini li xi drabi donnu ir-realtà tal-familja hija preokkupazzjoni tal-Knisja. Mhux hekk. Il-familja hija realtà bażika tal-ħajja soċjali tagħna. U meta ngħid il-familja qed nifhem kull tejp ta' sosten ta' appoġġ li għandha bżonn. Kull familja, kull familja. U sew dawk li huma waqfejn u anke dawk li huma mxenglejn. Anzi, iktar ma tkun familja li għal xi raġuni jew oħra hija mxengla, iktar għandha dritt għas-sosten u l-attenzjoni tagħna. Imma naħseb illi jekk aħna rridu nagħtu futur lill-għawdex tagħna, irridu naħdmu iktar flimkien u ninvestu iktar għat-tisħiħ ta' din ir-realtà. U ż-żewġ aspetti l-oħra marbutin mal-familja. L-ewwel huma iż-żgħażagħ tagħna. Tafu intom bħali illi aħna għandna drejn tal-ġenerazzjoni żagħżugħa. Għal ħafna raġunijiet. Imma ma nistgħux inkunu rassenjati u ngħidu sa dan hu il-mument tal-istorja. Il-mument tal-istorja li aħna preżenti fih jitlob li aħna naraw x'nistgħu nagħmlu biex ngħinu lil din il-ġenerazzjoni titla' wieqfa u tikber tħobb lill-għawdex tagħna. Jien f'14 sena li għamilt bħala isqof tagħkom hemm diversi drabi fejn tkellemt fuq dan il-punt. Illi rridu ninjettaw anke fil-ġenerazzjoni li tiela dill-imħabba lejn pajjiżna għax għawdex ma tistax taqsmu mill-istampa kollha kemm hi tan-nazzjon imma b'mod partikolari lejn għawdex tagħna. Anke f'dan il-kamp naħseb li nistgħu nagħmlu iktar. U fejn ma jiddependix minna nippruvaw naraw kif nipperswadu lil min jiddependi minnu ħalli ninvestu iktar b'risq din il-kategorija. Għax altrimenti għawdex hemm il-periklu li jsejr żona tal-anzjani. U la tinsemmi l-anzjani din hija t-tielet element, it-tielet kategorija illi naħseb għandna dmejr lejn l-anzjani tagħna illi issa li jkunu waslu fit-tielet età tagħhom naraw kif nistgħu ngħinuhom ħalli jirnexxielhom jgħixu din il-fażi b'dinjità u rispett kif jixirqilhom. Fl-aħħar mill-aħħar aħna għandna obbligu kbir, obbligu lejn l-anzjani tagħna. Aħna qegħdin hawn illum jinqiegħtaw għaliex hemm ta' qabli illi wasluni hawn
illi għaddew lej dan il-patrimonju sabiħ. U ma ninsewx illi l-anzjani huma riżorsa tal-memorja. Illum mhux hekk jitkellmu mid-dritt li wieħed jintesa'. Alla ħares. Alla ħares is-soċjetà tagħna, l-kollettività toħlom illi teżerċita dan id-dritt illi tintesa'. Propju l-anzjani tagħna eżistijaj għandhom memorja utli ħafna għalina biex inkomplu nibnu din ir-realtà li qegħdin ngħixu. Naħseb semmejt 3 punti li mhux biss jikkonfiguraw l-identità ta' dil-gżira bil-karatteristiċi propju tagħhom, imma jagħtuna wkoll ftit tal-homework mhux ħażin. Nitlob il-Alla l-imbierek ħalli lil kull wieħed waħda minna skont is-sejħa l-vokazzjoni partikolari tagħna, imma f'sens ta' kollaborazzjoni naraw x'nistgħu nagħmlu biex anki għada jiċċelebraw jum għawdex. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Mibnija fuq is-sisien tal-Apostli fejn Kristu għal ġebla tax-xewka, inresqu quddiem Alla l-Missier it-talbiet tagħna aħna u ngħidu flimkien. Fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Sabiex il-binja tal-Knisja tkun tassew post fejn jammar u dar tat-talb. Nitolbu. Fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Sabiex il-bnedmin kollha jarfuk bħala ħalliq u fid-dej tagħhom. Nitolbu. Fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Sabiex dawk li jħossuhom imwarba minn kulħadd isibu faraġ bl-għajnuna tiegħek li qatt ma tonqos. Nitolbu. Fġieħ l-Apostli tiegħek imqazza mulej ismana. Sabiex aħna lkoll naħdmu għat-tixrid tas-saltna tiegħek fid-dinja. Nitolbu. Fġieħ l-Apostli imqazza tiegħek mulej ismana. Sawwab fuqna mulej l-Ispirtu tiegħek li bih inti fawwart lill-Apostli biex ixandru l-Vanġelu. Għamilli inħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu għalina quddiemek bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna nroddu l-ġieħ lill-Apostli San Xmun u San Ġuda għall-glorja bla tmiem li tajthom, nitolbuk li tilqa' it-talb tagħna u tħejjina biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżoħħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew mulej mis-sirqa għaddej Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inti ir-raj ta' dejjem li ma tħallejx weħida il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-tron u mad-dominazzjonijiet mal-qtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull quddusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li klaħal kalċej reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. Birroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdowk. Miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, partikolarment l-awċin li kontribwew għal ħajja reliġjuża, kulturali u soċjali f'Għawdex. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Xmun u ma' San Ġuda u mal-Qaddisejn kollha li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, il-kull li tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna ntolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u bil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna, imma ħares din il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Dan l-ħaruf talla dan li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagramenti tiegħek, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk bl-Ispirtu Santu biex iżommna dejjem fl-imħabba tiegħek u bil-għajnuna tal-misteri li iċċelebrajna fġieħ il-martirju tal-Apostli San Xmon u San Ġuda, aħna nkunu fidilej għal-vokazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħaj